F'post fuq il-medja soċjali l-uffiċjal tal-Labor Jason Micallef li jieħu ħsieb il-Park Nazzjonali f'Taqali iddikjara li l-Gvern biddel dan il-park f'ġojjel ambjentali. Iżda n-nies huma ta' fehma kompletament differenti. Bmijiet jiffirmaw petizzjoni online wara li r-ramel biddel kompletament ix-xenarju f'dan il-Park Nazzjonali. Jason Micallef stess spiċċa jikkonferma li tpoġġa dan ir-ramel, għalkemm skontu din il-mossa saret apposta. Għaldaqstant Krutanet News żar dan il-park sabiex jara bajnejh dak li sar mill-Gvern. Dan hekk kif l-aħħar jiem kienu bosta il-persuni li semmew kif kienu diżappuntati għal fatt li minflok ħaxix infirex ir-ramel. In-nies esprimew it-ħassib tagħhom fuq il-medja soċjali u ddeskrivew is-sitwazzjoni bħala waħda diżastruża u li mhix tagħti lok lill-familji sabiex igawdu din is-suppost picnic area li ftit tal-ġimgħat ilu kienet miżawda bil-ħaxix. Dan huwa l-istat li spiċċat fih il-picnic area ta' Taqali u bir-raġun li din ix-xena ġabet magħha ħafna reazzjonijiet ibsin. Ħadd ma jista' jifhem għalfejn infirex ir-ramel f'din iż-żona li suppost qed tiġi ndukrata sabiex tħaddar anke matul ix-xhur tas-sajf. Jidher li din is-sitwazzjoni ma niżlet xejn tajjeb mal-Maltin u l-Awċin, speċjalment meta wieħed jikkunsidra l-fatt li pajjiżna huwa wieħed mill-aktar pajjiżi fost l-Unjoni Ewropea li huwa nieqes mill-ħdura u s-siġar. Fl-aħħar jiem aktar minn 5375 persuna iffirmaw petizzjoni bilan li jitneħħa r-ramel li jinferex fiż-żona tal-pikniks. Jason Micallef jibqa' jirrimarka li din skontu hija fake news. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu esprima tħassib serju dwar din is-sitwazzjoni f'Taqali, filwaqt li jinsista li għall-Gvern l-ambjent qiegħed hemm biss għall propaganda.